Insellmulkom u natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb f'Taċċawla, il-Belt Victoria Għawdex, nilqgħukom għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' tħabbira taż-żmien qaddis tal-Avvent. Sena liturġika oħra qed toqrob l-intmiema u jekk il-Bambin irid nhar is-Sibt li ġej fil-għaxija mal-Knisja Universali kollha nibdew sena liturġika ġdida illi tiftaħ biż-żmien qaddis tal-Avvent li mhuwiex sempliċement ħejja għall festa tal-Milied imma wkoll żmien illi fih inħallu l-Mulej jkellimna u jurina x'jixtieq minna sakemm tasal it-tieni miġġija glorjuża tiegħu. Iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se titmexxa minn Dunnazju Borġ li mhux biss huwa ir-rettur ta' din il-Knisja u l-komunità li tiltaqa' fiha, imma wkoll responsabbli għall kummissjoni liturġika fih dan id-Djoċesi ta' Għawdex. Din it-tħabbira se tkun segwita wkoll minn 4 lezzjo divina waħda għal kulħadd tal-Avvent illi se jixxandru wkoll bħal din it-tħabbira kull nhar ta' Sibt fi żmien l-Avvent fil-għaxija fis-7:30. Għalhekk inħeġġiġkom biex tibqgħu magħna għal dan il-mument ta' smigħ, xandiru smigħ tal-kelma ta' Alla illi qed jaħbad ukoll mal-ftuħ tat-tieni fażi tal-pjan pastorali illi din is-sena fid-Djoċesi ta' Għawdex qed jikkonċentra fuq il-mixja li qed nagħmlu ma' Ġesu u d-dixxiepli ta' Emmaus. Ġesu li jistaqsi x'intom tgħidu u aħna li nagħtu widen għall-kelma tiegħu f'din it-tieni fażi b'mod partikolari ix-xandiru smigħ tal-kelma ta' Alla. Imħazzem bil-qawwa b'mantar jiddi bil-ġmiel. Iqiegħed fis-sod li d-dinja ma titħarrikx. Fis-sod u tron tiegħek inti minn dejjem. Il-qdusija tixraq li d-dar tiegħek. Il-qdusija tixraq li d-dar tiegħek. Ġej il-mulej imlibbes bil-kobor, imħazzem bil-qawwa b'mantar jiddi bil-ġmiel. Ġej il-mulej imlibbes bil-kobor, imħazzem bil-qawwa b'mantar jiddi bil-ġmiel. Lil dak illi ħobna li jeħlisna mid-dnubiet li jagħmel minna saltna ta' qassisin lilu sebħu seta għal dejjem ta' dejjem lilu sebħu seta għal dejjem ta' dejjem. Ġej il-mulej imlibbes bil-kobor imħazzem bil-qawwa mantar jiddi bil-ġmiel. Ġej il-mulej imlibbes bil-kobor imħazzem bil-qawwa mantar jiddi bil-ġmiel. Araw jinsab ġej fuq isħab, araw jinsab ġej u kulħadd se jarah. Dawk ukoll li nifdu sejrin jaraw ħiġnus kollha tal-art. Ġej il-mulej imlibbes bil-kobor imħazzem bil-qawwa mantar jiddi bil-ġmiel. Ġej il-mulej imlibbes bil-kobor
imħazzem bil-qawwa mantar jiddi bil-ġmil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzja lilkom muslimi Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Nġbarna hawnhekk eżis sabiex nitlu f'dan il-misteru tas-sara tal-istennija tal-mulej li ġej. Mhux ġej fostna bħala tarbija dik hija tifkira li aħna nagħmlu ta' kull sena, imma iktar minn daqshekk huwa ġej fostna bħala s-sultan mimli bil-ġmil hekk kantajna għadna fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Ejju fuq qalbna u moħħna l-kelma tal-Alla tal-lejla sabiex jenna l-mulej sabiex nilqoh fil-qalb fil-moħħ tagħna tul dawn il-jiem, dawn iż-żmien li ġej fuqna biex inkomplu niftakru l-avvent huwa mixja li twassalna għal ħajja eterna. Nitolbu. U Alla li jista' kollox, f'dan il-bidu tal-avvent imqaddes, żmien ta' tama u stennija tal-mulej li ġej, anqal fina rrida li bis-saħħa tas-smieħ tal-kelma tiegħek, bl-għajxien tas-sagramenti u bl-emejjel tajba noħorġu niltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex nissieħbu miegħu fil-leminija tiegħu u jistoqilna niksbu s-saltna ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nibqgħu bil-wifqa biex nisimgħu il-kelma tal-lejla permezz tal-Evanġelju, nkantaw l-Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Is-saltna ta' smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadu min-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjad, ara l-arus u ħorġu ilqgħuh. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin, għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu, għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu, Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda hu weġibhom u qal, tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Issru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej. Il-fili li Kristu. Malli nisimgħu il-kelma avvent, f'moħħna jiġi mal-ewwel il-miliet. Imma huwa ħafna importanti aħna mhux biss niċċelebraw it-tifkira ta' twilid ta' Sidna, imma l-avvent qiegħed hemmhekk biex daħħalna wkoll fina nfusna u naraw kif qegħdin ngħixu l-ħajja tagħna ta' bħalissa. Għaliex il-mulej ġej fil-glorja tiegħu, ġej bħala l-mħallef ħanin, u hekk il-Knisja
Dan iż-żmien tal-Avvent poġġina l-Kristu msallab figura akbar biex ikonna jikkonċentraw fuq din il-figura fl-ewwel parti tal-Avvent biex tfakkarna li ħajjiġi jżurna Alla fil-ħina tiegħu fi Kristu msallab. Hekk il-kelma Avvent ġejja mill-ambjent Ruman illi l-imperatur fil-bidu tas-sena kien jgħid Adventus tfisser miġja u kien ħabbar fil-bidu tas-sena f'liema pajjiżi ħajmur iżur. U dawk il-pajjiżi tad-dinja Rumana ta' dak iż-żmien li kien ħajżur kienu żmien mill-aktar sabiħ ta' tħejjija, ta' ferħ kbir, ta' stennija kbira għax ġej l-imperatur sabiex iżurhom. U kien ukoll mument ta' ferħ għal fatt li kienu ħajkun hemm il-ħelsien, il-ħabsin, kienu naqsulhom il-żmien fil-ħabs. Kienu jirranġaw triqat, kienu jirranġaw ħafna postijiet għal ġej l-imperatur iżurhom, għal ġej l-imperatur iżurhom. U l-Knisja ħadet il-kelma Avvent u għamluta tagħha u l-Knisja tistedinna tfakkarna li dan iż-żmien ta' l-Avvent huwa tħejjija, stennija, tħejjija mhux biss tat-tifkira ta' twelid tiegħu imma għat-tieni miġġa tiegħu. U kif smajna fil-Vanġelu għadna kemm rajna, il-Knisja tagħti dan iż-żmien tal-Avvent tħejja l-miġda Kristu bħal dawk il-5 xebbiet tal-Vanġelu bil-għaqal li mhux biss kellhom iż-żejt fil-kus, mhux biss kienu tagħmdu imma wkoll għexu l-mamudija tagħhom. Din hija l-istedina li tagħmilha Ġesu llum. Li mhux biss aħna Kristjani, ma rridu ngħixu ta' Kristjani din il-parabol din tixbiħa li għadda kemm smajna llum. Walek li saru huma mistiedna biex iżommu il-mużbeħix għal fidejhom tal-fidi fil-wasla tal-arus. Ħalli għall-għajta għal arus uħorġu l-qoħ, aħna nwieġbu nkunu lesti għal din is-sija li kull wieħed waħda minna rid jgħaddi minnha. Għalhekk il-Vanġulu jgħidilna żommu ġenbejkom ħażmin u l-imsibaħ tagħkom mixewla. U dan iż-żmien tal-Avvent, speċjalment l-ewwel parti qegħdin niffukaw fuqha bħalissa, insibu ħafna kliem isru. Kemm importanti s-sara, li wieħed jisar, xi fisser tisar, li tiġi f'ħin mustram għalejk bħalma ġejna l-lejla hawnhekk. Aħna bħalissa l-lejla qegħdin hawnhekk, forsi qegħdin quddiem it-television. Imma ġejna hawnhekk biex niltaqgħu ma' Kristu. Rridu wkoll niġġeddu. Imma ħafna drabi ix-xewqa u l-istennija ġew mitlufa mibdula llum f'ansjetà, f'biża'. Ħafna drabi aħna il-bniedem tal-lum qasaf jistenna, ma jafx jistenna. Speċjalment fejn jidħlu riżultati ta' saħħa. Ma nafux nistennew. U anke fl-ambjenti tagħna kollox fast food, quick cash u sejrin hekk. Ma jafx jistenna l-bniedem. Tilef is-sens tal-istennija. U li hija importanti ħafna fil-ħajja tal-bniedem. Ikun kapaċi jistenna, il-paċenzja, iż-żmien. Mhux naħlu żmien, imma ngħixu żmien. U għalhekk huwa ħafna importanti hekk li f'dan iż-żmien tal-Avvent, x'inhu dan iż-żmien tal-Avvent? Huwa żmien ta' verifika u eżami tal-kuxjenza. Mhux żmien ta' distrazzjoni u aljenazzjoni, mhux żmien ta' ġili hawn u lejn, speċjalment qed nitkellmu fl-ewwel parti tal-Avvent, imma huwa żmien li jien nagħmel verifika, jien fil-ħajja tiegħi fejn jien sejjer, x'direzzjoni għandha l-ħajja tiegħi. Huwa żmien ta' eżami tal-kuxjenza. Huwa żmien mhux tant ta' sejħa konverżjoni bħalma hu żmien ir-Randan, imma sejħa li wieħed jagħmel rendi kont bħalma negozjant taqli joqgħod bi kwietu jgħaddi wara sena ta' xogħol, żmien tal-ħsad li jien tul sena għalfejn qed titkellmu minn is-sad għaliex qed intemmu sena tal-Knisja u nibdew sena ġdida kalla jrid narħat li ġej. Għalhekk huwa żmien tal-ħsad, huwa żmien tal-tuħ tal-kontijiet, huwa żmien tar-rendikonti. Dan huwa żmien tal-Avvent li kull wieħed waħda minna nagħmlu tagħna dak li jgħidilna San Pawl, ħallu l-Alla iħabbibkom miegħu. Għalhekk iż-żmien tal-Avvent huwa żmien ta' talb
żmien ta' riflessjoni u żmien ta' meditazzjoni, speċjalment fil-kelma talla. Il-kelma talla fi żmien l-Avvent hija kelma tassew qawwija, tassew kbira l-kelma talla. U tajb li ninvestu ħin għalija tu dawn il-15 il-ġurnata li ġejjin. Għax l-ewwel parti l-Avvent tibda minn nhar Ħadd li ġej sa' 16 ta' Diċembru. Għax imbagħad il-Knisja mbagħad tiffoka l-attenzjoni tagħha fit-tifkira ta' twelid tiegħu minn 17 ta' Diċembru sal-24 ta' Diċembru. U l-Avvent jippreżentana 4 figuri importanti għatt jekk ngħidu aħna fit-talba fil-prefazzju tal-Avvent fit-talba waqt il-Qudiesa. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennitu bl-akbar għoża, Ġwann ħabbru meta qorob u rih meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru, nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Isibna nisru. In-nisran huwa l-bniedem tas-sara, tal-istennija. In-nisran huwa l-bniedem tal-mixja, mhux tal-ilmaqijiet, imma jimxi, jimmixi. Bħalma żmien għaddej minn fuqna, aħna wkoll fil-ħajja tagħna, iktar ma jgħaddi żmien, iktar iridu nixxiebku lil Kristu, nitwaħħdu ma' Kristu billi dak li jgħid San Pawl mhux qed ngħix, imma Kristu qed jgħix ġo fija. U għandna l-profeta Iżajija huwa l-profeta tat-tama tal-faraġ. Kien żmien l-eżilju u allura il-profeta prova jimla il-qalb tal-poplu qalbu maqtuwa b'inċertezzi, b'dubji, bit-tama li dan il-mulej ħajġi jżurhom. U anke aħna llum dis-sitwazzjoni qegħdin ngħixu fiha għandna bżonn ħafna faraġ u ħafna tama. U il-faraġ u t-tama jiġu wkoll minn kemm jien qrib fil-ħajja tiegħi qrib il-mulej. U għalhekk din il-figura ta' Iżajija tfakkarna fi Kristu l-xoxt, Maranatà, ejja mulej Ġesu. U mbagħad għandna figura oħra importanti kif smajna fil-talba tal-prefazzju. Għandna l-Ġwan il-Battista. Ġwan il-Battista huwa ismu jfisser il-mulej juri ħniena. Dan huwa Ġwan il-Battista, dan huwa l-Avvent. L-Avvent huwa wirja tal-ħniena tal-Alla. Għaliex fejn wera ħniena tal-Alla? Fil-miġja ta' Kristu fostna. Għalhekk huwa Ġwan il-Battista jgħidilna ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. U m'hemm ebda tama u ebda ferħ mingħajr ir-ritorn għand il-mulej fl-istennija tat-tieni miġja tiegħu. Aħna il-ferħ ta' veru għaliex ħafna drabi aħna fil-ħajja tagħna inħaltu il-pjaċir mal-ferħ. Il-pjaċir hija ħaġa u l-ferħ huwa xi ħaġa oħra. Il-pjaċir huwa gost li ħadtu u biex jien nibqa' fih irrid nirrepeti kemm il-darba. Il-ferħ hija il-gost huwa xi ħaġa minn barra. Kilt xi ħaġa li oġbitni, rajt film li oġobni, u rrid nirrepeti kemm il-darba. Imma l-ferħ hija xi ħaġa interjuri ta' ġewwa li tinbena fir-rapport tiegħi fil-komunikazzjoni tiegħi ma' Alla. U għalhekk San Pawl jistedinna anke naqrawha fil-dan iż-żmien tal-Avvent it-twissija ta' San Pawl jgħidilna hekk. Intom tafu f'liema żmien qegħdin. Iż-żmien ta' grazzja. Sakemm għadna ħajjin aħna dejjem grazzja, hija grazzja. Grazzja xi tina l-mezzi kollha biex għall-konverżjoni tagħna. Għalhekk hija grazzja, kull x'inqum fil-għodu jien din hija grazzja oħra. Ta' ġurnata oħra biex ngħixha biex inkompli naqrob aktar lejn il-mulej. Jgħidilna San Pawl, intom tafu f'liema żmien qegħdin. Waslet is-sija li intom tqulu min-nas, imwarbu mela l-emejjel tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ngħixu kif jixraq, mhux bl-ikel iż-żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u bil-baħrit, mhux bil-ġlied u bl-ejra, imma ilbsu l-Sida Ġesu Kristu u ħalliwkom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. San Pawl f'4 versi jagħtina ir-roadmap ta' xi tfisser tkun nisrani. Kif għandi ngħix tal-nisrani. F'4 kilmiet li San Pawl ma nistax nħalli għal għada, fil-ħajja nisranija tiegħi ma nistax ngħid imbagħad għada, u mbagħad xi noħroġ mix-xogħol, u mbagħad xejn ma nistax nagħmel hekk. Fil-ħajja nisranija tiegħi issa, illum tiegħek, issa tiegħek.
La għada mu tiegħek u laqqas dak li għadu kemm għadda minn issa tiegħek. U l jien fil-ħajja tiegħi nistanija irid naħtaf kull opportunità biex niltaqa' ma' Kristu. Imbagħad għandna figura oħra kbira tal-Avvent din hija l-Verġni Marija. Infatti hija il-Marija msejħa l-Avvent per eċċellenza, l-istennija per eċċellenza. Għax Marija stennet il-Kristu l-ewwel f'moħħha, nislitu f'moħħa billi qarblet u meditat il-kelma talla. Imbagħad nislitu f'qalba għaliex bil-kelma niżlet fil-ħajja tagħha ta' kuljum, u mbagħad tagħtu lid-dinja ġufa u mbagħad tagħtu lid-dinja. U għalhekk l-Avvent huwa dan iż-żmien li qegħdin ngħixu bħalissa tal-Avvent huwa l-aktar żmien marjan tas-sena. Infatti għalhekk il-Knisja tagħmel festa tal-Immakulata fil-qalba tal-Avvent. Xi tfisser il-festa tal-Immakulata? Hija l-festa tal-ġmiel tal-Qdusija. L-iskop tal-ħajja tal-bniedem dak huwa. Jien l-iskop tiegħi huwa wieħed li nsir qaddejs. M'hemmx skopijiet oħra, ara kemm għandna skopijiet fid-dinja u proġetti u programmi u pjanijiet, imma hemm wieħed biss li jibqa' żgur, il-ħajja ta' dejjem. Li nsir qaddejs inni ikolli l-istess ħajja ta' Alla fil-milja tagħha. Diġà qiegħda għandi permezz tal-Magħmudija, imma ssir fil-milja tagħha meta niltaqa' wiċċ biċċ miegħu. U ħafna drabi ħan norbtu il-Mejju mal-Madonna imħabba żbuħiet tan-natura u anke f'Ottubru imħabba l-festa tar-Rożarju, imma l-aktar żmien per eċċellenza taż-żmien tal-Avvent tal-Madonna huwa żmien l-Avvent. U għalhekk l-aħħar figura ta' dan iż-żmien qaddis tal-Avvent hekk huwa Giuseppi, San Giuseppe, illi jorbot il-Kristu ma' David u li huwa wkoll Abram il-ġdid. Għaliex? Għax Abram emmen kontra kull tama. Emmen li Alla mhux ħajabbandunah u għaddih minn ħafna provi. U Giuseppi wkoll għadda minn ħafna provi fil-ħajja tiegħu u baqa' fidejl għas-sejħa tiegħu, għall-missjoni tiegħu minkejja il-ħafna dubji, inċertezzi, teħ ta' qalb. U dan ukoll jottalina llum. Il-figura ta' Giuseppi hija parti mill-ħajja tagħna. Kemm ngħaddu minn teħ ta' qalb, dubji, inċertezzi, kemm importanti jekk nafdaw il-Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U għalhekk l-Avvent ipoġġi qudiemna 3 miġġijiet. Il-miġġa tiegħu ta' Ġesu tarbija f'Betlem, dik tan-nofs, se naraw kif xi tfisser dik tan-nofs, li ġej fl-ispirtu l-qawwa tiegħu u t-tieni miġġija fil-kobor u fil-qawwa tiegħu. Il-miġġja tan-nofs ta' Kristu tan-nofs bejn l-ewwel miġġija u l-aħħar miġġija twassal din hija l-ibriċ li wassal mill-ewwel waħda għat-tieni waħda. U Enzo Bianchi jgħid hemm 3 miġġijiet tal-mulej, l-ewwel fil-ġisem, it-tieni fir-ruħ u t-tielet fil-ġudizzju. L-ewwel fil-ġisem tarbija f'Betlem, it-tieni fil-ruħ, fil-misteri, fl-Ewkaristija, fis-sagramenti, fil-kelma tiegħu. Din hija l-miġġja li aħna qed ngħixu illum qed ngħixuha kien iridu niltaqgħu miegħu llum fil-kelma tiegħu, fl-Ewkaristija, fis-sagramenti, fil-proxmu tagħna. U l-aħħar miġġja hija fl-aħħar ta' żminijiet meta jiġi fostna bħala l-imħallef. U l-ewwel miġġja hija waħda moħbija waqt tan-nofs hija misterjuża kif qiegħda diġà u tat-tielet waħda ġej bid-dija u l-glorja tiegħu. U għalhekk l-ewwel miġġja huwa l-fidwa tagħna, it-tieni miġġja huwa l-ħajja tagħna, waqt li fil-miġġja tan-nofs huwa l-mistrieħ u l-faraġġ tagħna. U ħanitkellmu ftit fuq dawn it-3 miġġijiet. Hekk għandna l-ewwel miġġja jgħidilna il-prefazju t-talba tal-Avvent jgħidilna hekk. U bl-ewwel miġġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li tħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. B'kelma waħda qed jgħidilna il-miġġja ta' Ġesu fl-istorja Betlem meta der fostna bħala tarbija. U aħna fil-miliet
iċċelebraw 3 milidijiet f'jum il-25 ta' Deċembru meta iċċelebraw il-festa ta' twelid tiegħu, iċċelebraw 3 milidijiet. L-ewwel milied Ġesu fl-istorja, infatti jgħidilna l-ktieb tal-Erf, waqt il-ħemda tal-kwiet kienet taħkem fuq kollox u l-lejl kien jaqbeż nofs il-mixja tiegħu, il-kelma setana tiegħek mit-tron tas-Sultan tas-sema niżlet bħal ġellied qalil f'nofs dik l-art misħuta. Din hija l-ewwel miġja tiegħu, fis-skiet, fil-ħemda tal-lejl, fl-imwarrab, fis-silenzju, Ġesu sar bniedem bħalna fl-art ta' Betlem. Fil-milied, aħna nkun niftakru fil-milied tagħna. X'inhu l-huwa il-milied tagħna? Jum il-Mammudija tagħna. Meta aħna ksibna ħajja ġdida permezz ta' twilid ta' Kristu. Infatti, Ġesu jgħid il-Nikodemu, jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Mela fil-milied jien niċċelebra twelid tiegħu, niċċelebra it-twelid tiegħi għax niftakar fil-Mammudija tiegħi u niftakar fl-aħħar milied tiegħi. Aħna qed nistennew l-aħħar milied. Il-milied li ma hu l-aħħar milied. Meta Ġesu ħajġi fil-glorja, kull wieħed waħda minna qed jistenna dan il-milied. Il-milied minn din ħajja għall-ħajja li ġejja. Aħna il-Knisja ma titkellemx minn jum il-mewt, titkellem dies natalis, jum it-twelid tas-sema. Aħna wkoll meta aħna nagħmlu qudies tal-mejtin nippruvaw nagħmluh iktar milli nagħmlu fil-birthday f'jum il-mewt. Għalfejn nagħmlu f'jum il-mewt? Għaliex aħna nemmnu huwa jum it-twelid tas-sema toħtna taħina ta' dak kollha li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi. U dan huwa l-aħħar milied tagħna fejn aħna minn dal-passaġġ għall-ħajja eterna fejn Alla jkun l-Emanuel, Alla magħna. Infatti jgħidilna il-ktieb ta' l-Apokalissi. U jixxottalkom kull dema minn għajnejkom ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki jew għajat jew tbatija. Ma jkunx hemm iżjed għax qabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Dan huwa l-aħħar milied li qed nistennew. U kif qed nistennew? Nisru għalih. U kif qed nisru għalih? Dak li qedna diġà billi nisemgħu u ngħixu l-kelma tiegħu, billi nersqu l-sagramenti, billi nkunu qrib il-batut, il-fqir, il-marid u l-imwarrab. U l-liturġija tal-Avvent fl-ewwel parti tagħha tiffoka fuq il-miġja tan-nofs, fl-istennija tal-aħħar waħda. Qegħdin aħna ninsabu aħna preżentament ninsabu fil-miġja tan-nofs. U hekk jgħidilna it-talba tal-prefazzju fil-quddiesa ta' dan iż-żmien tal-Avvent li ġej fuqna li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wittunna. Qed nisru għalih. U kif qed nisru għalih? Diġà qedna. Kemm importanti li f'moħħna ma ninsewx għalfejn qegħdin fid-dinja. Għax l-akbar problema tagħna hu meta ninsew għalfejn qegħdin fid-dinja. X'inhu l-iskop ta' ħajjitna? Li aħna dak li qegħdin nittamaw hawnhekk irridu niltaqgħu miegħu biċċ imbiċċ hekk għas-sema. Dan jidher ukoll sewwa mit-talb tal-Knisja f'dan iż-żmien tal-Avvent. U jgħidilna hekk ukoll fit-talba tal-Avvent ngħidu hekk. Anqal fil-fidili tiegħek li bis-saħħa tal-mejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex nissieħbu miegħu. F'kelma waħda qed tgħidilna hawnhekk anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda li bis-saħħa tal-mejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej. Bla mejjel tajba niltaqgħu ma' Kristu li ġej. Bidejna mhux vojta mimlija bil-mħabba, bil-karità nisranija li aħna mistednin hekk nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U jkompli jgħidilna għamil xejn fid-dinja ma jfixkilna, aħna nħaffu biex niltaqgħu ma' Kristu ibnek. Iżda tina l-għerf tas-sema biex nissieħbu ma' ibnek li ġej. Għatina l-għerf tas-sema. Kemm importanti dan il-bierek għerf tas-sema. L-għaqal, il-qis fil-ħajja tagħna. Li kien hemm bilanċ fil-ħajja tagħna. Li kien hemm bilanċ bil-ħajja materjali u ħajja spiritwali. Illi ma nkunu zbilanċjati fil-ħajja tagħna f'dan iż-żmien li għandna li mulej oġbu jsir filna. Dan dik hija t-talba li għadna kemm qegħdin tolbu issa. Għamil li xejn fid-dinja ma jfixkilna,
aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek, iżda tina l-għerf tas-sema biex nissibu ma' ibnek li ġej. U f'talba oħra wkoll f'dan iż-żmien tal-Avvent ngħidu fiċ-ċokontani tolbuk mulej biex is-sem li nieħdu dan il-misteru tal-limna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja imma norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Waqt li aħna niqdew bil-ħwejjeġ tad-dinja ikunu għalina ta' servizz, sewwa norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Mhux ikunu attakkat mal-ġid tal-art mal-affarijiet tad-dinja, waqt li dawk l-affarijiet tad-dinja huma mezzi biex jennejx, imma ma ninsiex li iktar importanti l-ħwejjeġ tas-sema, għax sa id-dinja jgħaddu jispiċċa li ieħor ikun għal dejjem. U qednija li ġa kif ħanajxu dan l-avvent tal-dis-sena. Billi nisimgħu ismi tal-kelma tal-Alla. Fil-qudies ħajkonna wkoll l-opportunità li konna omelija qasira, kemm importanti aħna nagħmlu mezz li għalmin f'dan l-avvent ngħid ħanisma' qudies kuljum. Anke biex jisma' l-kelma tal-Alla, biex ikun iktar qrib tal-kelma tal-Alla. Dan l-avvent jenna wkoll biex insiru familja waħda. Familja waħda jfisser li jkollna fidi meta l-komunità tisma' l-kelma tal-Alla x'tagħmel imbagħad. Tindaqat flimkien bħala komunità. Għalfejn naqset il-fidi fid-dinja f'pajjiżna, għalfejn naqset il-fidi. Għax is-sens ta' komunità, is-sens ta' belonging, is-sens ta' appartenenza naqas. U allura wieħed jibda jirtira u wieħed wara ieħor jibda jirtiraw. Għaliex? Għax il-fidi torbot lilna flimkien, is-sens ta' komunità. Aħna wkoll dan iż-żmien tal-Avvent iridu niċċelebraw il-liturġija tal-Knisja, dan iż-żmien qaddis tas-sena. U f'kollox ukoll bil-qawwa tal-Ewkaristija irid ikun għaddejja il-bnedmin tal-fardal. In-Nisrani ma jista' qatt jgħaddi naħki minn ġo moħħu li huwa bniedem tal-fardal. Jekk ninsa li huwa bniedem tal-fardal ikun nesa xi ħaġa kbira ħafna mill-ħajja nisranija tiegħu. U fl-aħħar ukoll hemm ix-xhieda nisranija li nkunu xhud bi kliemna, b'emilna u bl-imġiba tagħna. U ħanitkellmu ftit tal-aħħar issa fuq it-tieni miġġija ta' Ġesu fil-glorja. Mhux bħala tarbija Betlem, imma bħala l-mulej tal-istorja. U San Ċirillu ta' Ġerusalem hekk jitkellem minn dan iż-żmien din iż-żmien tan-nofs tal-istennija jgħidilna hekk. Aħna nħabbru l-miġja ta' Kristu sewwa sew mhux miġja waħda iżda oħra wkoll. Wisq isbaħ mill-ewwel waħda. San Ċirillu qed jgħidilna li t-tieni miġja ta' Kristu fostna hija bil-wisq isbaħ mill-ewwel waħda. Aħna ma nserħux rasna bl-ewwel waħda biss, imma nistennew it-tieni wkoll. Inkunu boloħ li aħna niċċelebraw t-tifkira tiegħu u ninsew li għandu jerġa' jiġi. Inkunu qed itkubina nfusna. Aħna l-Knisja niċċelebraw it-twelid tiegħu biex niftakru fit-tieni miġja tiegħu. Biex jiftakru li xi darba ħajja jiġi fostna mhux tant bħala tarbija imma bħala l-mulej tal-glorja. U ikompli jgħidilna San Ċirillu. U bħalma fl-ewwel waħda qegħdina nbierek minn ġej fisem il-mulej, hekk ukoll nerġgħu ngħidu fl-oħra meta mmorru niltaqgħu mal-mulej flimkien mal-anġli u nixteħtu qudiemu ngħidu nbierek minn ġej fisem il-mulej. U anke fit-talba dan iż-żmien tal-Avvent ngħidu hekk ukoll biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa llum qegħdin nisru għalih. Mela biex meta jiġi qed ninnisru biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa llum qegħdin nisru għalih. Iktar minn premju huwa rigal. Il-ħajja dejjem hija rigal ta' Alla. Premju jfisser li naħdem għalih. Imma tant kemm ħobna Alla lilna l-koll illi hu ħadem għalina u ħajjinna l-rigal. Għaliex hu sar bidem bħalna u mit fuq is-salib u mit għalina u qam mill-mewt u min-naħa tiegħu ta' qed tira dar rigal.
Mhux aħna rridu nagħmlu xi ħaġa għalih, imma hu qed jagħmel għalina. Kemm importanti jkollna dan il-kunċett tal-gratuità u tal-imħabba tal-Alla. Mhux jien nisforza għax inkella naqgħu fil-liġi naturali, fil-reliġjon naturali. Jien għamil xi ħaġa u jien ninteh. Bħalma kienu iż-żmien tal-ġigantija biex tagħmel ix-xita, għamlet ix-xita ma nagħmlu sakrifiċċju l-Alla jew biex jibitenna x-xita rrid nagħmlu sakrifiċċju l-Alla. Alla m'għandu bżonn ta' xejn, imma Alla jħobbna kif aħna. Jħobbna kif aħna. L-importanti hu li għandna qalbna u moħħna miftuħa għal sejħat tiegħu. Kemm importanti hekk fil-ħajja tagħna ikonna din id-dimensjoni. Id-dimensjoni ta' gratuità. Kif Alla lili jitrattani b'rigal, il-ħajja eterna mhux premju li noqgħod nbażżu għalih ħajdu hekk, imma huwa rigal min naħa tal-Alla. U jien rrid nagħmel hu li dan ir-rigal nilqgħu mhux nwarbu għal ġenb, mhux ninsih. U anke fil-kredu ngħidu tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U nistenna l-qawm mill-wiet inkompli kredu u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U dit-tieni miġja hija ta' importanza kbira. Għaliex hija importanti dit-tieni miġja qed nistennewha. Meta tkun it-tieni miġja ta' Kristu għalina, għal kull wieħed waħda minna. Meta jsejħilna għal ħajja eterna. Meta jili jsejjaħli għal ħajja li hemm tistennini. Għax fl-ewwel waħda kienu impenjati n-nies ta' żmienu, il-Rajja, il-nies ta' Betlem, sewa dak kollha kienu impenjati f'din il-miġja ta' Kristu. Imma din waħda tinteress din tijiet issa, il-miġja qed nistennew, tinteressa lili llum. U għalhekk il-Knisja tistedinna biex nistennew fis-sara u stennija attiva. Infatti aħna fil-Qudiesa ngħidu inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxrandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi bil-glorja. U kif ħan nistennew jiġi bil-glorja? Nistennew jiġi bil-glorja kif qedna diġà. Kif importanti li aħna waqt li niċċelebraw il-miliet b'kollu li fih ma ninsewx imma din il-parti li aħna għadna kemm nitkellmu fuq. Għalhekk l-avvent mhuwiex biss dawn l-4 ġimgħat li għandna qudiemna, iżda ħajjitna kollha hija avvent kontinwu, stennija kontinwa tal-mulej li ġej, stennija kontinwa. Idu jkunu għaqlin bħal dak il-verġi tal-Vanġelu li kellhom l-mużbeħ jixal u kellhom ukoll iż-żejt fil-kos. Għalhekk huwa importanti jekk nistennewh ġej. Għalhekk l-għajta tal-Knisja Maranatà, ejja mulej Ġesu, hija l-karba ta' kull wieħed waħda minna. Fl-aħħar tal-Qudiesa fl-ewwel żmien tal-Knisja ma kienx jgħidu morru fil-paċi ta' Kristu u rroddu ħajr l-Alla. Kien jgħidu Maranatà, ejja mulej Ġesu. Hija l-karba tal-Knisja qed tistenna l-arus tgħid l-arusa ejja, iva, jgħidilna l-mulej Ġesu. Niġi dal-waqt. Amen, ejja mulej Ġesu. Hekk jispiċċa il-ktieb tal-Apokalissi. Ejja mulej Ġesu. San Basilju jgħidilna min hu l-veru nisrani. In-nisrani huwa dak li kuljum u kull ħin jisar għax jaf u konvint li l-mulej ġej. Kemm sabiħa. In-nisrani huwa dak li kuljum u kull ħin jisar għax jaf u konvint li l-mulej ġej. Dak huwa n-nisran ta' veru. Illi jiftakar ta' spiss, illi jisar fil-ħajja tiegħu ta' kulħadd skont is-sejħa tiegħu, imma li fil-ħajja tagħna hemm post tal-Alla u anzi għandu jkun l-ewwel post f'ħajjitna sabiex inkunu qegħdin nislu għalih. U Tilardi Xerdan jgħidilna li nsaru huma mistiedna sabiex iżommu mixewla l-fjamma qawwija tax-xewqa u jagħmel il-mistoqsija x'għamiltu mill-istennija tal-mulej li ġej. U fl-aħħar għandna Kierkegaard jgħid hekk dan iż-żmien il-vapur qiegħed f'idejn ix-xef u l-kliem li jgħid il-kaptan fuq il-mikrofon
dwar ir-rotta li qed jaqbad il-vapur ma tinteressa l-ħadd. Iżda dak li jinteressa hu ser niklu għada. Ħanaġa nirripituha ħa nifhmuha sewwa. Dan iż-żmien il-vapur qiegħed f'idejn ix-xef. Ġifieri l-ħajja tagħna qiegħda l-importanti mhux qegħdin fuq vapur, l-interessana mhux x'direzzjoni qed jieħu l-vapur, imma x'ħaniklu għada, l-importanti l-ħajja tissa, l-importanti li jinġemma, jinkabbar, l-importanti li nikol. Dan iż-żmien il-vapur qiegħed f'idejn ix-xef u l-kliem li jgħid il-kaptan fuq il-mikrofon dwar ir-rotta li qed jieħu l-vapur ma jinteressa l-ħadd. Iżda dak li jinteressa hu x'ħaniklu għada. Dak li jinteressa ħl-bniem tal-lum. X'ħaniklu għada. Imma x'qed jgħidilna Ġesu u s-sejħat jagħmilna Ġesu ħafna drabi qed jaqgħu fuq id-nejn torox. U għalhekk nispiċċa billi hekk qed naraw il-Knisja mżejna b'dan il-kulur vjola mhux il-kulur tar-randan, imma l-kulur tar-rejiet għax dak li ħajġi jżurna huwa r-re. U għalhekk huwa il-kulur tal-regali, tas-slaten. Mhux kulur penitenzjali ta' penitenza, imma kulur tar-re li ħajġi jżurna. U kif qedna diġà hemm Kristu msalla fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna tul dan iż-żmien tal-Avvent fl-ewwel parti tiegħu. U anke għandna jkollna wkoll hawnhekk npoġġu l-ikona xbija tal-10 xebbiet. Biex jien nistaqsi lil nifsi tul il-mixja jien ma liema parti bħalissa qed nagħmel, lil min nixba l-aktar, bħalissa preżentament il-ħajja tiegħi ta' bħalissa, lil min tixbaħ l-iktar. Ix-xebeb bil-għaqal jew ix-xebeb boloħ. U importanti ħafna li jien dan iż-żmien tal-Avvent nistaqsi ftit lil nifsi, lil min nixbaħ l-aktar bħalissa. Jien lil min l-iktar rejb fil-ħajja tiegħi. Ix-xebed bil-għaqal li jisru li huma biżla fil-ħajja spiritwali jew huma mitluqa minn sija. Ukoll għandna x-xbija ta' Marija li qed titlob għandna il-Madonna hija l-Madonna titlob għax sara tfisser ukoll talb. Il-Madonna bħalissa qiegħda titlob fl-istennija u fit-tħabbira tal-Anġlu fl-istennija tal-mulej li ġej fil-ġuf tagħha. U wkoll għandna l-girlanda tal-Avvent li turina l-mixja tagħna lejn il-festa tat-tifkira tat-twelid tiegħu li dawk l-erba' xamati jfissru t-tama, l-imħabba u l-ferħ u l-paċi. Ejjew hekk nifqu ftit fis-skiet għall-mument u saqsilna nfusna jien dan l-Avvent kif ħanejxu. Skont il-programmi li ttini id-dinja ta' madwari jew skont il-programm li ttini l-Knisja. X'post għandu Alla fil-ħajja tiegħi. U importanti hekk noqogħdu ftit fis-silenzju għall-mument u mbagħad inkomplu l-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Ejjew suqhom bil-wifqa. U nagħmlu tagħna l-kant ta' Iżajja. Fera toħroġ u tarmi mit-sob ta' ġessi li mjat imbet minn eru jistrifu l-ispirtu tal-mulej
intelligenza, spiritu ta' fema u ta' qawwa, spiritu ta' rfin u ta' pietà, spiritu ta' biża' tal-mulej, ma jagħtax ħas kontak jisma' jagħti l-għajnuna il-maħurin kollha. Il-kelma tiegħu se tkun bastuna l-bniedem kifer, joqtol lil-ħsiena bin-nifs ta' xoftej. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf u tixteħet il-pantera mal-gidi, l-jun u l-oġol flimkien jiraw u tfajjel li l-om imexxi, u tfajjel li l-om imexxi. Vera toħroġ u tarmi mit-zog ta' ġessi, dimja timbet min jistrifu l-ispirtu tal-mulej, spiritu ta' erf u intelligenza, spiritu ta' fema u ta' qawwa, spiritu ta' rfin u ta' pietà, spiritu ta' biża' tal-mulej. Il-baqra u l-ors jodu flimkien, lil-junikol it-tiben bħal-gendus, it-tarbija titlijeb fil-ħofra tas-serb, it-tifel miftum id-daħalidu fil-bejta tas-srib velenużi. Għaliex ma jagħmlux ġenila nqassara, għaliex ma jagħmlux ġenila nqassara, għaliex barfin il-mulej l-art tkun mimlija, għaliex barfin il-mulej l-art tkun mimlija, għaliex f'dak il-jum l-ert ta' ġessi twaqqaf b'sinjal għal-ġnus kollha u l-popli ħerqana wara jimxu u jiġri f'dak il-jum li l-mulej jerfa' jidu sabiex tissawwar modija mixja għal-ġnus kollha lil-verġni sejra turi, vera toħroġ u tarmi mit-zog ta' ġessi, dimja timbet min jistrifu l-ispirtu tal-mulej, spiritu ta' erf u intelligenza, spiritu ta' fema u ta' qawwa, spiritu ta' rfin u ta' pietà, spiritu ta' biża' tal-mulej. Qabel ma ntemmu ċelebrazzjoni ħanbierku il-girlanda li tfisser il-mixja li qegħdin nagħmlu flimkien lejn it-twilid ta' sidina. Nitolbu
U missier qed nistennew b'fer kbir il-miġja ta' ibnek fostna, id-dawl tiegħek ġa qed jiddi sa mill-ibgħad żminijiet. U missier ħares lill-Knisja tiegħek miġbura biex tibda dan iż-żmien qaddis tal-Avvent, ibgħat l-Ispirtu tiegħek u birek dawn ix-xema li tul dawn iż-żmien se jixalu fl-istennija ta' ibnek li ġej fil-lejl qaddis tal-milied u fit-tieni miġja tiegħu. Kif ukoll fil-laqgħat ta' kull nhar ta' Ħadd għall-Ewkaristija. Għamel waqt li nixalu dan ix-xema id-daw tal-fidi, il-ħajja tal-grazzja u l-ħeġġa l-karità jikbru dejjem aktar fuq kull familja u fuq qlubna biex inkunu mħejjija għall-miġja ta' Kristu ibnek meta jiġi fil-glorja tiegħu. U hekk isibna denji u nissru biex nidħlu wkoll miegħu fil-glorja fis-salta tad-dawl bi Kristu Sidna. Issa flimkien ejjew nagħmlu ngħidu kif għallimna u rridu nagħmlu ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tindek kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-denja. Siġġieta minn dik it-talba biex flimkien ħanejdu għal-lejla u mbagħad ngħidu wkoll tul dan l-avvent. Vuċu waħda u leħen wieħed insellmu il-Ġesu fil-stennija tal-miġja tiegħu. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna, waqqaf fostna t-tinda tiegħek, qegħdin nistennew bil-ħerqa għax għandna bżonnok sħiħ dan iż-żmien tal-pandemija. Ejja u ġib miegħek il-faraġġ li morda tagħna. Il-maħfra l-dawk li draw fil-vizzju, id-dawl dawk li tilfu triq. Ejja mulej għax bridna u ntlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew, insejna il-koll kuluri tal-paċi u tifna l-gost u l-ħajja tas-sabiħ. Fakkarna darb'oħra li aħna il-koll aħna u li mistew missier. Ejja mulej Ġesu. Qabel ma ntemmu di ċelebrazzjoni billi nagħtikom il-barka nfakkarkom li id-Djoċesi ta' Għawdex ħarġet dan il-libret ta' mixja tal-Avvent. Dan wieħed jista' jakkwistah mill-parroċċja anke mill-komunità tagħna u kol tistgħu tniżluh ukoll minn fuq l-internet kemm fuq il-Facebook ta' Djoċesi kif ukoll fuq l-Ajkos wieħed jista' jniżlu biex flimkien anke mal-familja nimxu dil-mixja tal-Avvent li twassalna wkoll għat-tifkira tat-twelid ta' Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikna u nħarisna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mmorru fil-paċi u l-fer ta' Kristu. Imbirka inti Marija fost in-nisa kollha Marija imbirek il-frott tiegħek Marija il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu Marija, inti jemmin, u dan kien il-jom il-mulej, tiġi għandi hawnhekk, u dan kien il-jom il-mulej, tiġi għandi hawnhekk, u dan għax ma li smajt il-leħen tiegħek xi ħaġa jitxaqilqet ġewwa fija. U hekk wasalna fit-tmiem din ix-xandira diretta mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb fil-Belt Victoria
fejn wassalnilkom iċ-ċelebrazzjoni ta' tħabbira ta' żmien qaddis tal-Avvent illi ġiet immexxija minn Dunnazju Borġ li huwa id-delegat tal-Isquf ta' Għawdex għall-liturġija f'din il-Knisja li tagħha wkoll ir-rettur. Hija stedina mqanqla biex ngħixu dan iż-żmien tal-Avvent tassew f'mixja tas-smigħ tal-kelma talla sabiex il-laqgħa tagħna tkun tassew sħiħa mal-mulej illi ġej l-Immanuel Alla magħna. L-istedina hija wkoll sabiex tkunu magħna għall-erba' lezzju divina tal-ħdud tal-Avvent, il-liturġija tal-ħdud tal-Avvent, illi se tixxandar kull nhar ta' Sibt fil-għaxija fis-7:30 ta' filgħaxija minn din l-istess knisja u se titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Il-ċelebrazzjoni tal-lejla ġiet ukoll animata bil-kant minn membri tal-mixja neokatekumenali illi jiltaqgħu wkoll f'din il-komunità tar-Raj it-Tajjeb. Kif għamel Dunnazju nħeġġukom ukoll sabiex matul dan iż-żmien tal-Avvent tħallu l-kelma talla takkumpanjakom fil-sussidju li tqassam u li intom tistgħu tniżlu minn fuq il-Facebook page tad-Djoċesi ta' Għawdex jew inkella minn fuq laikos.org. Aħna ma tfadilna xejn li f'nirringrazzjawkom illi kontu magħna, nixtiequlkom Avvent qaddis mixja sabiħa illi jekk Alla jrid wassalna wkoll għall-festa żgħiża tal-Milied. Insellmulkom.